Il-gvern għandu jibqa' affukat anke wara Marzu biex ikunu salvati n-negozji u l-impjiegi. Dan kif qed jinħass b'mod ġenerali nuqqas ta' fiduċja fost il-bejja. Hekk qalu Paula Bela, Abigail Mamo u Marcel Mizzi, il-President, il-Kap Eżekuttiv u l-Viċi President tal-Kamra tal-SMEs fl-ewwel reazzjoni tagħhom għall-istħarriġ dwar l-andament tan-negozju waqt il-pandemija. Stħarriġ iddominat minn livell qawwi ta' ansjetà u inċertezza. Bl-uffiċjali tal-Kamra tal-SMEs jesprimu tħassib li f'dan l-istadju is-sidin tan-negozji żgur li se jkun ilhom diffiċli jippjanaw għall-futur. Kif spjega Marcel Mizzi mal-mikrofonu ta' Net News. Is-sitwazzjoni hija diżastruża, aħna da minna 5 surveys oħra u ma fiex hemm improvement wisq. Fil-fatt 89% tan-negozji qalu li kellhom tnaqqis fil-beħ mill-2019 għall-2020 bi 43% minnhom jgħidu li raw tnaqqis sa 50% jew aktar. Barra minn hekk 85% tal-ħwienet li jbijaw prodotti meqjusa bħala essenzjali raw tnaqqis jew baqgħu kif kienu fis-sena ta' qabel. Żmien il-festi tal-miliet ukoll ma tantx kienu ta' sodisfazzjon għan-negozji Maltin u Awċin, b'77% jgħidu li ma kienu sodisfatti jew baqgħu kif kienu. Fil-beħ f'dan il-perjodu li normalment jiġbed leħ żieda qawwija ta' kummerċ. Fil-fatt 91% tan-negozji qalu li meta mqabbel ma' żmien il-festi tal-2019 raw tnaqqis fil-beħ tagħhom jew baqgħu kif kienu, fosthom 38% li qalu li raw tnaqqis sa 50% jew aktar. Ċifri deskritti mill-uffiċjali tal-Kamra tal-SMEs bħala xokkanti. Meta tara li pereżempju għandek numru ta' negozji li ħajalqu u għandek numru ta' negozji ħajkeċċu n-nies u meta tara l-figuri tas-sales ta' sena ta' dis-sena komparati mas-sena l-oħra huma xokkanti. Bla dubju li l-akbar kawża għal dawn iċ-ċifri kienet il-pandemija tal-COVID-19. Madankollu l-Kamra tal-SMEs tappella lill-Gvern biex jgħin aktar lin-negozji żaru medji. Fil-fatt 6% biss qalu li kapaċi jgħaddu mingħajr il-wage supplement wara Marzu meta l-Prim Ministru qal li se jitwaqqaf. Barra minn hekk 68% qalu li jafu ma jkampawx sa sena oħra jekk is-sitwazzjoni tibqa' kif inhi. U dan meta 35% tan-negozji qalu li ma natawx wage supplement għal xi raġuni jew oħra. Għal daqstant l-appell biex il-Gvern ifittex jgħid x'se jagħmel. Aħna qed nisħu li għandna qed nkunu nafu irid ikunna xi ħaġa biex ma jkunx hemm iktar inċertezza. Ġifieri jekk il-Gvern pereżempju il-wage supplement mhux ħajkompli wara Marzu, aħjar jgħidin nissa. Bl-istess mod il-Viċi President tal-Kamra tal-SMEs ikkritika l-mod kif is-sidin tal-bars u l-każini kienu informati millu malada li kienu se jibqgħu magħluqin.